Mhuwiex aċċettabbli għall-Gvern li l-anzjani jgħixu f'postijiet mhux dinjitużi. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Abela f'diskors fil-Parlament meta kien qed jitkellem dwar il-proġett estensiv li se jsir fid-Dar tal-Anzjanità Bormla. Intqal li mhuwiex aċċettabbli li fuq naħa tal-port qed jgħixu anzjani f'kundizzjonijiet mill-aqwa 5-star hotel waqt li anzjani f'naħa oħra tal-port qed jgħixu ġo hostel. B'dan mhux aċċettabbli għall-Gvern. Mela aħna fuq naħħa tal-port għandna minn dan l-anzjani li ħanerġa' ngħid qed tinqatalhom 60% tal-pensjoni tagħhom u qed jgħixu ġo 5-star hotel. Imbagħad niġi n-naħħa l-oħra tal-port. Niġi n-naħħa l-oħra tal-port u għandi anzjani li l-istess qed iħallsu 60% tal-pensjoni tagħhom u qegħdin ġo hostel. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Abela sostna li l-anzjani jridu jgħixu b'mod dinjetuż u standards mill-aqwa. Il-Ministru Ġo Etienne Abela qal li fl-aħħar snin kien hemm bosta investiment f'din id-dar fosthom bħal dak ta' arja kkundizzjonata, lift u tranġar ta' twieqi. Sostna wkoll li hemm rapporti minn periti li kkundannaw il-kundizzjoni ta' din id-dar tal-anzjani u din l-azzjoni qed tittieħed bħala prekawzjoni biex ma jkun hemm l-ebda inċident f'din id-dar. Intqal li fil-medja fl-aħħar jiem kien hemm aħbarijiet folots dwar din id-dar tal-anzjani f'Bormla, hekk kif qed jiġi rrappurtat li din id-dar se tingħalaq. Sostna wkoll li l-ebda ħaddiem li jaħdem f'din id-dar tal-anzjani mhux se jitlef xogħlu waqt li meta jitlesta x-xogħol ta' rinnovar, id-dar tal-anzjani se tkun fl-aqwa standards. Qalu x-xnija kienet hemm barra li ġejja xi butik hotel hemmhekk. Bħalli kieku jiena ħallejt il-karriera tiegħi biex niġi nibni l-butik hotels. Imma la ġejna f'dan. Hotel ħajkun hemm hemmhekk, 5-star hotel u tafu għal min hu għall-anzjani tal-Kottonera. Lan ta' dan il-proġett għandu jwassal biex l-infrastruttura qadima tinbidel f'waħda moderna u tal-ogħla livell hekk kif din id-dar se tkun qed tinqala mill-qiegħ. Il-Ministru Abela spjega li l-Gvern qed jagħmel l-almu tiegħu biex dawn l-anzjani jibqgħu jgħixu fin-nofsinhar tal-pajjiż. In-nies kellimnihom kollha bil-qraba tagħhom. In-nies spjegajnielhom x'qed jiġri, lin-nies tajnihom l-options fejn iridu jmorru. In-nies jistgħu jmorru bil-qraba tagħhom jagħmlu visita fid-djar li qed nofrulhom, qed nagħmlu l-almu tagħna biex id-djar jibqgħu ġewwa is-South ta' Malta